F'intervista ma' One News, il-konsulent finanzjarju John Cassar-White jgħid li l-affarijiet kienu ilhom juru li l-ekonomija mhix sejra tajba u għalhekk ir-reviżjoni l-isfel tas-saħħa ekonomika ta' pajjiżna ma kienx sorpriża. Kien sorpriża jew kont qed tistennija ħanibdew minn hekk? Le naħseb kull min isegwi sew u janalizza l-ekonomija Maltija, naħseb jinduna illi daw il-problemi kienu ilhom hemmhekk. Fil-fatt naħseb laqqas kienu biss Standard & Poor's li semmewhom dal-affarijiet. Dan għax id-dejn ilu jiżdied u issa l-periklu hu li jekk ma tittieħedx azzjoni immedjata l-ekonomija terġa' tiġi riveduta l-isfel. Fid-dejn nazzjonali importanti naraw l-iktar aspetti importanti. Waħda li qed jiżdied brata qawwija ħafna, s'issa d-dejn waħdu laħaq tal-gvern qed nitkellem. 75%, 75%, illi meta żżid miegħu dan imbagħad il-garanziji tal-gvern li l-iktar qed jingħataw il-Lene Malta, dan jaqbeż id-90% li hija figura illi forsi mhix allarmanti imma inkwetanti ħafna u ġifieri ta' min jibda jaħseb fuqha sewwa. Irridu nqogħdu attenti ħafna għaliex jekk ikomplu jikbru u anke Standard & Poor's qalet illi jekk id-dejn se jkompli jikber u allura li max fuqu jaqbeż pereżempju l-10% tal-dak li nipproduċu kull sena, allura hemm ċans li jerġgħu jiddowngradewna u din naturalment tkun xi ħaġa ħafna iktar serja. Dwar il-fatt li Standard & Poor's irreferiet għal Lene Malta bħala korporazzjoni fagunija, Cassar-White wieġeb dan il-mod. Lene Malta hija storja għaliha, hemm bżonn tbidder ir-rotta kif qalu Standard & Poor's m'hemmx indikazzjoni illi Lene Malta jekk ħatibqa' sejra kif inhi xi darba ħassir profitable. U allura id-dejn ta' Lene Malta huwa parti mill-problema nazzjonali tad-dejn, saret kumpanija dysfunctional kif qalu il-Standard & Poor's stess, it's an ailing company illi kieku kienet tal-privat kieku ilha li falliet. John Cassar-White jitkellem ukoll dwar il-problema ta' nuqqas ta' nisa li jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna. Forsi jridu jagħtaw inċentivi biex l-employers jimpjegaw iktar nisa illi huma ta' ċerteta u forsi ma jiffittjawx fil-high flyers job. U dwar id-dikjarazzjoni li hemm imniżla fir-rapport ta' Standard & Poor's dwar il-fatt li l-gvern ma rnexxilux jgħaddi l-budget ħoloq inċertezza, Cassar-White jirreaġixxi hekk. Dan il-rapport hija minħabba li l-budget m'għaddix dan kif influwenza sabiex finalment naqsenna r-rating ta' pajjiżna, credit rating. Naħseb illi għalkemm dan huwa kumment politiku naħseb ir-responsabilità li għaddi l-budget hija responsabilità tal-gvern tal-ġurnata. Sfortunatament is-sena l-oħra kellna perjodu twil mill-inqas ta' 6 xhur fejn kien hemm ċerta inċertezza, fis-sens ma kienx ċar jekk il-gvern kienx se jkollu l-backing biex jgħaddi l-budget jew le, u naħseb with hindsight naħseb anke il-prinċipji tad-demokrazija kienu jitolbu forsi illi il-gvern jikkonsulta mal-poplu f'elezzjoni biex din inċertezza tispiċċa. Issa naturalment daw l-affarijiet diġà saru, jiena nemmen illi il-problemi illi semmew Standard & Poor's ilhom hemm is-snin, forsi ma tantx tajnihom importanza.